Minkejja li fl-modi id-dokumenti notarili kienu jinkitbu bl-Isqalli u bit-Taljan, fl-arkivju notarili xorta ssib ħafna riċerka marbuta mal-Sinna. F'din ir-rukna ltqajna ma' Dr. Jonah Bela, storika u fundatriċi tal-Fondazzjoni għall-Arkivji Notarili, sabiex nitalmu aktar dwar l-imkien li fih instabet il-kantilena. L-Arkivju Notarili huwa wieħed mill-eqdem arkivji li nsibu ġewwa Malta, imur lura għas-sena 1431 u għalhekk fih għandek storja sħiħa ta' firxa sħiħa tas-soċjetà Maltija għaliex għand in-notar kulħadd kien imur mill-inqas wieħed dawk fil-marġini tas-soċjetà bħall-ilsiera jew anke saħansitra n-nisa li qatt ma kellhom leħen fl-istorja sa tibqa' tila sal-Gran-Mastri u l-isqfijiet. Minkejja li dokumenti ħafna minnhom, speċjalment dawk medjevali u anke dawk ta' żmien bikrija ta' żmien il-kavallieri huma miktubin bil-Latin u anke bil-Latin pjuttost dak li ngħidulu legal Latin, dak li kien jintuża min-notara għalhekk huwa Latin imqassar, Latin korrott ngħidulu aħna mhux dak il-Latin klassiku. In-notar il-liġi kienet ma tippermettilux illi jniżżel kelma illi mhijiex ċara ġewwa l-kuntratt, għalhekk l-Arkivju Notarili spiċċa biex huwa teżor ta' dawn il-ħafna kliem li bil-Malti illi n-notar ma kienx isib kelma għalihom bil-Latin jew bit-Taljan. Bħal pereżempju kliem tekniċi bħal blata jew kileb u saħansitra bħal postijiet li jinsabu ġewwa Malta u Għawdex. Allura għandna wkoll ħafna studji li saru proprju ġewwa l-Arkivju Notarili fejn inġabru dawn l-ismijiet kollha bil-Malti illi pratikament qed ituna dera ta' kif kienet anke Malta fi żmien qadim. Is-sejba tal-kantilena ta' Pietru Kaxaro minn Gottfried Oettinger u Patrick Mikkel Fsadni kienet waħda mill-akbar sejbiet għall-identità Maltija ħanajdu hekk, mhux biss għall-lingwa Maltija. Il għaliex ovvjament li kieku ma nstabitx il-kantilena laqqas biss konna nobsru illi l-Malti kien mitkellem fi żmien tardif medjevali. Il-kantilena rridu niftakru illi tmur lura l-qabel l-1485. Però il-verżjoni li nstabet ma kienx il-verżjoni oriġinali dik li kiteb Pietru, kienet il-verżjoni illi ħallilna propju Brandano Kaxaro li kien jiġi minn Pietru Kaxaro u li ħass illi għandu jiktiba ġewwa l-ewwel volum mill-sensiela ta' volumi li kien għamel matul iż-żmien bħala notar u propju nsibuha fil-volum tal-1533-1536 u Brandano konna xurtjati illi mhux biss traskriva din il-kantilena, din il-poeżija sabiħa, imma wkoll tagħna tarif għandna paragrafu bil-Latin illi jispjegalna propju x'kienet din il-poeżija min kitibha. Ir-riċerka li qatt trid tista' ssir ġewwa dan l-arkivji fir-rigward tal-lingwa Maltija hija wiesa ħafna. Kemm għaliex in-notar kif għadna rid jikteb dawk il-kliem illi kienu ma setax isib kelma għalihom tajba biżżejjed b'lingwa oħra, allura rrid iniżżilhom bil-Malti. U dan kien iniżżilhom bil-Malti mitkellem ta' dak iż-żmien. Jiġifieri jekk inti tagħmel studju tal-fonetika tal-lingwa, inti hawnhekk ara kemm għandek fejn timraħ. Għax kif għadna, inti jekk għandek kuntratt ta' proprjetà din għandek propju l-isem tal-artijiet kif kienu misjuba dak iż-żmien bil-Malti u kif in-notar qed jisma' il-klijent tiegħu jgħid dak propju dak il-kliem bil-Malti. Allura qed jasal għandna Malti li huwa Malti ta' dak iż-żmien. Pereżempju nsemmu il-kunjomijiet, il-kunjoma Bela. Issibu miktub għall-inqas fi 3 verżjonijiet differenti. Abela, kif nafuh illum,
bil-blakka quddiemu, allura jiġi ħabela, u anke nsibuh bil-blexxe quddiemu x'ħabela. Ġifieri dak jurik ukoll illi għandek diversi dialetti illi qegħdin jidħlu ġewwa dawn il-volumi tagħna u illi aħna qatt irridu niskopru. Issa biex niskopruhom għandna bżonn mhux biss riċerkaturi u riċerkaturi żgħażagħ u kif ukoll ħafna kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Malti, però għandna bżonn illum ukoll indaħħlu it-teknoloġija, speċjalment teknoloġija f'dak li għandu x'jaqsam mal-intelligenza artifiċjali. Huwa proprju bekk illi aħna ħloqna proġett li jgħidulu Notarypedia li jaħdem proprju bħal Wikipedia fejn aħna qed nibnu dawk li ngħidulhom knowledge graphs u daw il-knowledge graphs li jagħmlu huma illi prattikament inti tallem il-computer illi jaqra id-dokument u mbagħad awtomatikament malli l-computer jitallem jaqra il-kitba ta' notar partikolari jibda isib minn fost il-ħafna riċerki li ttieħ jibda isib il-kliem forsi bil-Malti jew il-kliem tan-nies jew tal-postijiet. Allura din hija kif għadna riċerka multidisciplinarja fejn l-arkivju notarili huwa minn ta' quddiem net f'dan il-għan. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.